Fil-qorti kompla jinstema' il-każ kontra d-deputat mexxej tal-Labor u s backbencher Laburista Chris Fern kif ukoll l-eks Ministru Gvernatur tal-Bank Ċentrali attwali Edward Cicluna, akkużati fost oħrajn bi frodi brabta mas-serqa tal-Vitals. Matul il-jum ta' tnejn u wara maratona ta' 11-il siegħa lura fid-29 ta' Mejju, il-Maġistrat Lenard Caruana ma laqax it-talba tal-avukati ta' uħud mill-akkużati sabiex jirrekuża ruħu mill-każ. Dan kif id-diviża saħqet li l-prosekuzzjoni kienet qed tingħata preferenzi mill-Maġistrat. Bil-Maġistrat Caruana jċanfar lid-diviża u jgħid illi r-rekuża mhux xi ħaġa ta' konvenjenza iżda hija regola bil-kodiċi kriminali. Intant id-diviża semmet ukoll illi kaġun ta' għadd kbir ta' akkużati kull avukat għandu jingħata ċans biżżejjed biex jiddefendi lill-klijenti tiegħu. Bil-Maġistrat Caruana jisħaq illi huwa biżżejjed skont il-liġi li avukat wieħed jagħmel il-punti tiegħu meta jkun qed jagħmel argument. Finalment wara sigħat ta' deliberazzjoni fl-aħħar sigħa tas-seduta bdew ix-xhieda fejn fost oħrajn xehet is-Supretendent Reni Stivala li kien stazzjonat mal-FCID. Huwa spjega illi xogħlu kien illi jekk il-Maġistrat Gabriella Vella titlob illi tisma' xhieda huwa jordna li jsiru l-arranġamenti meħtieġa filwaqt illi konferma illi kienu saru tfittxijiet fuq indirizzi relatati ma' Technoline u l-uffiċjali tagħha. Għal ukoll illi dokumenti u numru ta' divides kienu inġabru bħala evidenza. U insista illi qabel ma ġie trasferit għall-Asset Recovery Bureau Stivala qal illi kien wettaq l-aħħar tfittxijiet fir-residenza ta' Pier Sladin u fl-uffiċċji u l-imħażen ta' Nexja BT fejn hawnhekk inqabdu numru ta' kaxxi ta' provi u li dak kien l-aħħar involvimenti jew fl-inkjesta. Il-każ ikompli nhar il-ġimgħa 21 ta' Ġunju fl-10 ta' filgħodu u tibqa' sejra sas-1:30 ta' wara nofsinhar.